Xarabank. Diskussjoni. As ċan stejx ma ta' għal din it-tifla. Għajdu ma dawn in-nies. Ejn xinu tajjeb u xinu ħażin. Nitlo maħfra lill-komunità gay. Divertiment. Malta has won the Junior Eurovision. Battle Jordan. Umorism. Tisfinx, isma minni. Racconti. Nusawtumni, għajrumni. It-tifla ċaqalqet. Tifkira. Vera dilla tħelwa. Ktar ma jaddi żmien, ktar tkun trita. Kurrenti. X'an għamel jiena? Intqiegħed fil-gvern. Moment storiku fil-Vatikan bħalissa. Il-President ta' Malta. Għajnuna. 552,000. Investigazzjoni. Illu rajtu uċċu l-isfel. Waħda mill-ħames papi illi nqatlu brutalment. Ġustizzja. Għajt insostni l-innoċenza tiegħi. Xarabank, l-ewwel bl-istorja tiegħek.